Sillej, fil-palazz fejn naħdmunej xuġġat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha ebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu raw, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Ummi maġ biża! Dak il-ġardinar xkull qatajtini. Kull darba li naddim il-kolotur dejjem irdu sibu hekk puf! Ma weċċi b'dak il-kappell. Kemm ifakkarni f'xi ħadd. Ħarem, jien ma ngħid xejn. Ħajja naqraw ktieb għax hekk biss qed nikkalma u mbagħad inkun nista' nagħmel xogħli. Jismu l-pinna msaħra tan-nannu sejjer oħra. Ummi maġ biża! Dak il-ġardinar xkull qatajtini. Kull darba li naddim il-kolotur dejjem irdu sibu hekk puf! Ma weċċi b'dak il-kappell. Kemm ifakkarni f'xi ħadd. Ħarem, jien ma ngħid xejn. Ħajja naqraw ktieb għax hekk biss qed nikkalma u mbagħad inkun nista' nagħmel xogħli. Jismu l-pinna msaħra tan-nannu sejjer oħra. Iċ-ċurkett. It-tija Karmena kienet xebba, mara eżemplari, twajba u biżla. Tikkuntenta bix-xejn, mara ta' 55 sena. Kull filgħodu tara tbakkar għall-quddisa tal-ewwel. Dejjem fuq quddiem, il-katedral ta' San Ġwan kien għall-qalba wisq. Tqassam il-karti tal-kant u tal-omelija malli tasal, tixel xema l-ruħ minn għandu bżonn u tintefa' għall-kubteja iżżebbeġ il-kuruna bejn subajja u titlob. In-neputija kienet tħobba wisq lit-tija Karmena. Kienet il-mimmi tajnejha u t-tija kienet titratta daqs li kieku kienet binta. Il-ftit flus li kellha kienet tonfoqhom kollha fuqha. Wara l-iskola, it-tifla kienet tibqa' sejranda biex tgħinha fit-tisjir. Ġiet tnaffilha x'imkien ukoll. Nina kellha 9 snin. Isa mara żgħira, edukata, mistħija u fomma siekla. Iżda mazzijietha kienet ħossa komda u ma kienx tieqaf titkellem. It-tija Karmena kienet tiġi oħt omma. Il-ġenituri kienu draw lil-Nina ġejjew sejra nsijietha. Qatt ma sabu oġġezzjoni u dejjem moħħhom mistrieħ meta tmur torqod għandha. Jum fost l-oħrajn, Nina marret qadja ma' sijjietha sal-Mosta bil-karzu tal-linja. Ħasbuhlu kmieni biex jevitaw ix-xemx. Malli waslu, marru jiklu xi ħaġa peress li kien għadu l-ħin. Saru d-disa, telqu jduru l-ħwienet tal-ħwejjeġ. It-tija Karm kienet ansħa l-ħwejjeġ. U xemma kien joġoba. Nina tgħidx kemm kienet titħaq biha. Fl-aħħar sabet libsa li oġbi tal-immens. Il-Marelli kemm insabiħa ti, kemm xerqitlek din il-libsa? Tassew għamlitek żagħżugħa. Ixtrija tafx, qaltilha bil-ferħnina. It-tija Karm semat minna u xtrata. Issa xtu żarbuna l-fuqha ti. Tista' tilbisha l-quddiesa wkoll. Issuġġeret Nina titbissem. Karmena daħqet għal dan il-kliem u għamlet sinjal brasa. Komplew iduru, sabet żarbun perfett għal mal-libsa. Tgħidx kemm ferħet it-tija. Dan oġobni nin. U veru prezz baxx, qaltilha kuntenta Karmena. Xtratu bla ma ħasbitha darbtejn u marru jaġru biex ilħuqu tal-linja. Stennew ftit għad-del tas-siġra u Nina poġġiet bil-qiegħda fuq il-ġebel tal-konka tas-siġra. Fil-ħaxix rat xi ħaġa tleq. Kien iċ-ċurkett blu mill-isbaħ, il-ellex fid-dawl tax-xemx. Ti, ara x'sibt, qaltilha ċitata t-tifla waqt li newlitilha ċ-ċurkett. B'kombinazzjoni perfetta għal mal-libsa u ż-żarbun li xtrajt tija Karm, staġbet Nina. Min jofta minnu, qalet it-tija Karm waqt li dawret iċ-ċurkett fida. X'aktarx il-persuna tilfitu waqt li kienet qed tistenna l-karozza tal-linja hu, ħasbet Karmena. Refet fil-borzett li kellha u rikbu. Nina baqgħet sejra d-dar, irrakkuntat kollox lill-omma, xi xtrat it-tija u x'sabet. Omma tbismet u komplet bil-faċenti tad-dar.
Wasal il-ħadd u t-sija Carmena zanznet il-libsa u żarbu l-ixtrat. Tgħid kemm kienet kuntenta. Ħassi taqisha xi waħda mis-sinjuri li tara fil-katedral. Nina nħasslet, libset u bad sejra dritt għand it-tija biex imorru flimkien. Tassew sabiħa tsi dik il-libsa, tinsix tilbes iċ-ċurket li sibt, għaltila Nina. Carmena kamlet, marru l-quddisa tad-disa u mhux il-quddisa tal-ewwel. Xtaqet li kulħadd jara pulita. Il-Marelli kemm min sabiħa dal-għodu Carmena. Staġbet waħda mill-ġirien tagħha li insertat bil-qiegħda viċin il-konfessjonarju. Grazzi Anna, dil-ġimgħa xtrajthom man-neputija. Weġbita Carmena ferħana settir. Iżda f'daqqa waħda, Carmena sserjat. U qaltilha bleħen kemm xejn serju. Jaqgħu! Ettejr! Isa skartizza din, tejjem tejra lija. Għax dejjem libsa hekk. Pulit, ma insomma. Ħankompli naqra u le ħandoqilha xi ħaġa lis-sinjura. Ara di sabiħa.